Xejn inqas minn 700 messaġġ f'sensiela ta' konverżazzjonijiet bejn Jorgen Fenech u l-Ministru Edward Zammit Lewis matul is-sena li għaddiet. Dan kien żvelat mill-Journal Times of Malta kif dawn il-messaġġi bejn is-suspettat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u l-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja huma parti minn data cache li mistennija jkunu żvelati fil-qorti fil-ġranet li ġejjin. Fil-waqt li l-allegat involviment ta' Jorgen Fenech ma kienx magħruf b'mod pubbliku u kien identifikat bħala suspettat lejn in-nofs tal-2018. Barra minn hekk f'Novembru tal-2018, madwar sena qabel kien arrestat, l-Aġenzija Reuters kienet żvelat li Jorgen Fenech kien is-sit tal-kumpanija 17 Black, il-kumpanija li kellha tgħaddi miljuni ta' euro lil kumpaniji fil-Panama ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Ikkuntattjat mill-ġurnal Edward Zammit Lewis qal li kien qata' kull kuntatt minn ma' Jorgen Fenech ferm qabel ġie arrestat f'Novembru tas-sena li għaddiet. Qal ukoll li ma kellu l-ebda relazzjoni ma' Fenech la legali u lanqas kummerċjali u ma kellu l-ebda forma ta' relazzjoni li minnaħa xi benefiċċju. F'Lulju li għadda Zammit Lewis kien ċaħat li kellu xi relazzjoni ma' Jorgen Fenech u qal li sar jafu meta kien Ministru tat-Turiżmu għaliex l-imprenditur huwa operatur ewlieni fis-settur. Din il-qrubija taf tqajjem dubji dwar konflitt ta' interess għal talba dwar maħfra presidenzjali għax kolunkwe talba tibda quddiem il-Ministru tal-Ġustizzja. Aktar kmieni dan is-sajf il-Prim Ministru Robert Abela qal jekk ikun magħruf li membri tal-Kabinett għandhom relazzjoni mill-qrib ma' Jorgen Fenech u jħeġġiġhom li ma jeħdux sehem fi kwalunkwe diskussjoni f'każ li jkun hemm talba oħra għal maħfra presidenzjali. Robert Abela qal li hemm data li għalih hija l-linja meta kwalunkwe komunikazzjoni ma' Jorgen Fenech kienet problematika. Fil-waqt li għal ħafna dik il-linja hija Novembru tal-2018 meta sar magħruf li Fenech kien is-sit ta' kumpanija 17 Black, għal Robert Abela dik il-linja sena wara meta Fenech kien implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Li jfisser li l-mijiet ta' messaġġi tul l-2019 bejn suspettat ewlien ta' korruzzjoni u tixħim u l-Ministru tal-Ġustizzja tiegħu fi kliem Robert Abela mhumiex problematiċi.